Il-maġġoranza tal-Maltin huma kuntenti bl-istil ta' ħajja li jgħixu, kif ukoll bis-sitwazzjoni finanzjarja li jinsabu fiha u l-impjieg li jaħdmu fih. Dan irriżulta minn studju li għamlet il-Fondazzjoni għall-Ġid tas-Soċjetà u l-Università ta' Malta flimkien mal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika bħala parti minn proġett li jikkalkula l-indiċi tal-kwalità tal-ħajja. L-istudju jifforma parti minn riċerka li qed issir fuq medda ta' 3 snin. Dwar is-sodisfazzjon ġenerali bil-ħajja u l-kuntentizza, l-istħarriġ sab li Malta tirrapporta sodisfazzjon ogħla mill-medja Ewropea. L-istħarriġ wera kif il-ħaddiema Maltin għandhom tendenza jirrapportaw livell ogħla ta' sodisfazzjon ġenerali tal-ħajja minn dawk li huma qiegħda jew li ma jistgħux jaħdmu minħabba diżabilità. L-istħarriġ juri wkoll kif il-parti l-kbira tal-ħaddiema f'pajjiżna huma sodisfatti fuq xogħolhom, hekk kif taw punteġġ ta' 7.5 minn 10 punti. Il-Maltin mbagħad mhux daqshekk sodisfatti fil-mod kif jużaw il-ħin liberu tagħhom. Waqt il-preżentazzjoni tal-istudju li sar fil-Parlament, ir-rettur tal-Università ta' Malta, l-Professur Alfred Vella, qal li l-Università qed tkompli tibni pont bejn l-Akkademija u s-Soċjetà permezz ta' qatt ta' proġetti fosthom dawn l-indiċi. Iċ-Chairperson tal-Fondazzjoni għall-Ġid tas-Soċjetà, il-President Emeritu Mary Louise Colejro Preka, qalet li dawn l-indiċi joffru gwida għal ħolqien ta' qafas għat-tfassil tal-politika illi tgħin lin-nies. L-Speaker tal-Parlament Anġlu Farrugia qal li l-istrumenti bħal dan l-indiċi għandhom jirriżultaw f'leġiżlazzjoni u f'politika infassla fuq l-aħħar għarfien xjentifiku.